Jiena Marija D'Amato, għandi 4 klieb li kollha ġbarthom mit-triq u kollha għandhom l-istorja tagħhom. Ila li bdiet tista' tgħid minn meta kont żgħira. Fi żmieni żgħira kont iżjed tara annimali barra, kont mill-pocket money tiegħi jew mill-ewwel paga li kelli kont nitmagħhom u nara kif nista' għall-inqas jekk joqogħdu fit-triq inżommhom mill-aħjar li nista'. Prattikament dejjem inħobbhom l-annimali. Għandi 4, għandi li xjaħ waħda jisimha Ġanna. Salvajta sentejn ilu, kienet tgħix f'ambjent ħażin ħafna, għandha madwar 16-il sena. Għandi l-Ġador, għandha 13-il sena, ġbarta 10 snin ilu mit-triq ukoll. Għandi l-Berry, Labrador li ġbartu ferut sentejn ilu mit-triq ukoll. U għandi l-Kara, ġbarta sena ilu mill-Buskett, kienet ma' kelba oħra li l-kelba l-oħra rnexxiel insibila home u Kara għamlet minn kollox biex tibqa' magħna. Illi nagħmel dan tista' tgħid huwa volontarjat imma full time tiegħi tista' tgħid madwar 15-il sena. Ħassejt bdejt billi ngħid santwarju, ħassejt li għandi nesti għax għaw il-bżonn. Sfortunatament f'pajjiżna l-annimali jistmawhom verament ħażin, jiena tant inħobbhom li xtaqt li bil-mod tiegħi nipprova ngħinhom ikollhom futuru ħajja aħjar. Ir-raġel huwa l-ikbar problema fil-verità meta jitlu li jkolli bżonn insalva. Problema fis-sens għax igor li jiena diffiċli jkolli 4 tiegħi biss, ġifier dejjem ikolli 5 jew 6 nagħmel ħafna fostering, so dejjem igor għax dejjem jibża li ħanistendu bil-klieb permanenti. Però minn hawn minn hemm ovvjament drani u ikollu joqgħod. Jien għalni f'Innocent Paws għal dawn l-aħħar qisu 5 snin, sentejn ilu ġiet fundazzjoni reġistrata. Għamil dan għax nemmen fit-trasparenza, ma nbidel xejn fix-xogħol tiegħi, anzi dejjem jiżdiedu l-bżonn li ngħin il-klieb kemm barra u kemm manant familji ma jkunux iriduhom iżjed, u għamilt il-fondazzjoni Innocent Paws biex iktar nkun nista' nagħmel l-arfien dwar l-annimali li ngħix. Jiena il-parir tiegħi huwa li jekk għandek il-ħin u id-dar tippermetti biex ikollok annimal, l-isbaħ ħaġa u l-iżjed imħabba pura li jista' jkollok f'ħajtek.